ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO juru li fit-tieni xahar tas-sena komplew jiżdiedu l-impjiegi full-time u part-time meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus juru li fi żmien is-sena il-provvista ta' ħaddiema li ma jinkludux il-part-timers żdiedu bi 3.4% u skorrew il-295,000 impjieg. L-NSO qal li din iż-żieda kienet riflessjoni ta' żieda ta' aktar minn 9,800 impjieg ġdid u tnaqqis fil-qatt. L-iktar oqsma li waslu għad kabbir fl-impjiegi kienu il-kummerċ bl-ingrossa u bl-imnut, it-tiswija tal-karozzi u l-moturi u xogħlijiet fil-qasam tas-saħħa u tal-ħidma soċjali. Ħareġ ukoll li tul dan il-perjodu is-settur privat irnexxielu joħloq aktar minn 7,800 impjieg ġdid biex sal-aħħar ta' frar li għadda is-suq tax-xogħol f'Malta kellu aktar minn 240 ħaddiem jaħdem fil-privat. Fl-istess waqt is-settur pubbliku ra żieda ta' ftit aktar minn 1,900 impjieg għal kważi 53,000 ħaddiem. L-NSO żied jgħid li dawk li jaħdmu għal rashom full-time żdiedu bi 831 meta mqabbel ma' frar li għadda. Interessanti l-fatt li tul frar iż-żieda ta' ħaddiema nisa fis-suq tax-xogħol kienet ta' 4.2%, 1.2% ogħla miż-żieda reġistrata fost l-irġiel. Dwar ix-xogħlijiet part-time l-NSO qal li dawn żdiedu bi 8% fuq frar tas-sena li għaddiet. L-aktar oqsma li wasslu għaż-żieda fl-impjiegi kienu dawk tal-akkomodazzjoni u tal-ikel u l-attivitajiet professjonali u xjentifiċi. Miċ-ċifri tal-NSO jirriżulta wkoll li dawk li kellhom impjieg part-time u ieħor full-time qabżu l-45,800, żieda ta' 9.7% fuq frar tas-sena li għaddiet, waqt li dawk b'xogħol part-time biss laħqu kważi l-35,000 ħaddiem, żieda ta' 5.9% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra.